Esponenti tal-Partit Nazzjonalista mhumiex komdi jiddiskutu l-500 euro żieda fil-ġimgħa li kienu ħadu bil-moħbi u l1,300,000 euro li żammew għalihom. Wara jiem jippruvaw jaħarbu l-mistoqsija ta' kemm ħallsu lura eżatt, il-Partit Nazzjonalista rrifjuta li jibgħat rappreżentant fil-programm S41 tal-4 filgħaxija. Għal dan il-programm kienu mistiedna d-deputat mexxej Laburista Tony Abela u s-Segretarju Ġenerali Chris Said. Iżda madwar 4 sigħat qabel suppost ixxandar il-programm l-Uffiċċju Informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista informa li t-tim tal-produzzjoni li Said ma setax jattendi. Mitluba jibatu rappreżentanti ieħor irrifjutaw. Id-deputat mexxej Laburista Tony Abela qal li din turi d-differenza bejn iż-żewġ partiti. Jien nieħu pjaċir, ħanajlek ħaġa, jien nieħu pjaċir, nidħol fl-art tal-lupu. Tajjeb, jiġifieri jiena meta innet li jistidnuni ma noqgħodx ngħid ma rridx imur, ikunx ikun is-suġġett. Meta anke l-bieraħ kelli programm fuq television, kont naf li dal-mument partikolari huwa diffiċli għal mod kif jingħaddu l-affarijiet. U ma dejaqx imur. Jiena nixtaq kieku kien hemm xi ħadd ieħor li verament jemmen li dak il-flus kellu jżommhom. Fl-aħħar jiem kien żvelat li mill-120,000 euro żieda li ħadu kull wieħed l-eks-ministri u segretarji parlamentari żammew 100,000 euro f'buthom.